Il-linji gwida li ħarġu mill-Gvern dwar il-homework ġew deskritti bħala ġennata u bħala iċ-ċajta tal-1 ta' April waqt intervista f'NetLive mill-President tal-Union tal-Allima Maltin MUT Marco Bonnici. Kieku ħarġet ġimgħa oħra kienet tkun iċ-ċajta tal-1 ta' April għalina. Però ħarġet issa ġifieri miċajta xejn. Pjuttost sorpriżi biex ngħidlek. Ġifieri stennejna x'konna nafu l-Gvern qiegħed jaħdem fuq xi tip ta' guidelines biex ngħidu hekk, xi tip ta' direzzjoni fuq il-homework, imma mhux li jkun hemm dit tip ta' policy ippreżentata b'dak il-mod. Bħalli kieku ġiet ippreżentata minn xi ħadd li mhuwiex qiegħed la fil-qasam edukattiv u qas li m'għandux il-viżjoni li għandu dal-Ministeru u dan il-Gvern. Marco Bonnici qal li huma kienu pjuttost sorpriżi għal dawn il-linji gwida maħruġa mill-Gvern dwar kemm ikollhom homework it-tfal fejn minkejja li qalu li jaqblu li għandu jkun hemm xi forma ta' linji gwida ma kienx hemm konsultazzjoni magħhom dwar dan. Konna nafu bijax smajna ovvjament mill-iskejjel, prof lebda ħimma viċinawna għal-feedback tagħna. Ġifieri dina assolutament ma kellna lebda feedback fuq aħna. X'nagħtu ma tlabniex biex nagħtu l-feedback. Il-Gvern ħareġ b'linji gwida li jistipulaw kemm it-tfal għandhom idumu jagħmlu l-homework. Pereżempju, tfal li jattendu livelli ta' Year 1 u Year 2 ikollhom massimu ta' 20 minuta homework kuljum, filwaqt li tfal li jattendu minn Year 3 sa Year 4 tal-primarja ikollhom massimu ta' 45 minuta. Madanakollu, il-President tal-MUT stqarr li l-allima jafu li din is-sistema ma tagħmilx sens. Aħna nafu kulħadd jaħdem mod differenti. Ġifieri nistennew li jiena tajt biċċa xogħol għad-dar u li kulħadd jagħmilha fi 30 minuta, jiena għalija hija ġennata li ma tistax terġi u ħadd ma jista' jagħmilha. Marco Bonnici qal li huma diġà bdew jirċievu rispons mill-membri tagħhom huma se joħorġu stqarrija fil-jiem li ġejjin u jippreżentawha anke lill-Gvern.